Li minn kull statistika ħaġa waħda hija ċerta, kif taf inti stess, li l-familji ħabrieka Maltin u Awċin għadhom għaddejjin mir-reċessjoni umana. L-eżerċizzju ta' propaganda illi beda Lawrence Gonzi turi sfortunatament illi għandna Prim Ministru maqtuħ mill-ħajja ta' kuljum ta' eluf ta' familji Maltin u Awċin. Jekk il-Prim Ministru jemmen il-propaganda tiegħu stess, ħaġa waħda għandu jagħmel. Ineħħi jirtira mal-ewwel il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma illi kienu stess illi vvota għalihom ftit tal-jiem ilu fil-Parlament. Għax l-istatistika x'turi? Turi li l-prezzijiet żdiedu ferm aktar milli żdied id-dħul tal-familja tiegħek.